Għal darba tnejn id-deputat nazzjonalista Clyde Puli tenna l-fiduċja tiegħu fil-Kummissarju għall-Ambjent fih dan l-Uffiċċju tal-Ombudsman David Paċ, dan fil-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra li ddiskuta il-pjan tal-Ombudsman. B'hekk kien ikkonfermat dak li żvela one.com.mt li l-Partit Nazzjonalista kienet jappoġġja lil Paċ, tant li għaddilu messaġġ biex ma jirreżenjax anke jekk kiser il-liġi tal-Ombudsman bl-aġir tiegħu. U allura jiena minn hawnhekk nixtieq anke f'isem sħabi tal-Oppożizzjoni nesprimi fiduċja sħiħa fil-perit David Paċ. Clyde Puli kienet jitkellem dwar każ ta' ksur ta' kodiċi dan hekk kif il-Kummissarju Paċ ħadem bħala perit fi żmien li kien jokkupa l-kariga, xi ħaġa li tnissel konflitt u li tmur kontra l-parir tal-ex Speaker Michael Frendo. Iżda għal Clyde Puli dak ir-rapportat mill-medja dwar Paċ huwa assassinju tal-karattru, anke jekk Paċ stess ikkonferma l-aġir tiegħu. Artikli illi sfortunatament ngħid ma jservux ħlief għal assassinju ta' karattru għal attakk fuq l-integrità ta' persuna u allura finalment attakk fuq l-integrità ta' uffiċċju. Il-liġi tal-Ombudsman ċara dik li m'għandux isir xogħol li jista' jtellef l-awtonomija tal-istess uffiċċju. Iżda għal Clyde Puli min qed jara din il-liġi tkun imħarsa qed jimmina d-demokrazija. Qiegħed jgħin biex jitnawwar id-demokrazija. Darba ma kienx biżżejjed, Puli reġa' sostna l-fiduċja tal-Oppożizzjoni f'David Paċ. Nixtieq nerġa' nesprimi d-dispjaċir tiegħi għall-attakk għall-assassinju tal-karattru illi sar fuq il-perit Paċ illi wettaq xogħol tajjeb mingħajr ma ħares lejn xogħol u nerġa' nesprimi il-fiduċja sħiħa tagħna fih.